Studju li sar fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea juri li Malta hija l-agħar pajjiż fejn jidħlu sistemi ġudizzjarji. Każ amministrattiv fil-qrati ta' Malta jdum madwar 2700 ġurnata waqt li każ ċivili jdum biex jinqata' 850 ġurnata. Meta kkumparat ma' pajjiżi oħra stati membri, każi amministrattivi jdumu biss 20 ġurnata. Anke fejn jidħlu każi ċivili, Malta għandha rekord ħażin ma' pajjiżi bħall-Italja fejn il-proċess huwa iqsar bi 350 ġurnata. Każijiet mhux kriminali fl-Unjoni Ewropea jdumu 200 ġurnata biex jiġu solvuti meta f'Malta idumu mad 900 ġurnata. Dan id-dewmien jista' jkun għal fatt ta' nuqqas ta' mħalfin fejn f'Malta hawn 9 imħalfin għal kull 1000 persuna waqt li għandna 300 avukat għal kull 100,000 persuna li inċidentalment hija 7 l-olarata fl-Unjoni Ewropea. Dan ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jgħid li l-problemi ta' żmien u smigħ effiċjenti jista' jiġi mtejjeb billi jiżdiedu riżorsi allokati għas-sistema ġudizzjarja. Ir-rapport jagħlaq billi jgħid li s-sistema ġudizzjarja mhix twettaq xogħolha b'mod adekwat u għalhekk għandha bżonn li tiġi mtejba. Dan kollu jkompli jikkonferma l-pjan imwiegħed mill-Partit Laburista matul il-kampanja elettorali li għaddiet għal riforma fis-sistema ġudizzjarja. Pjan li fost oħrajn se jkun qed jindirizza l-problema ta' dewmien fi smigħ tal-każijiet quddiem il-qrati tagħna. Sa dan it-tant fi sqarrija l-Gvern qal li pajjiżna jinsab f'pożizzjoni fejn m'għandux għażla oħra għajr li jirriforma u jibdel għall-aħjar is-sistema ġudizzjarja f'pajjiżna. Il-Gvern sostna wkoll li kien għal dan il-għal il-ġimgħa li għaddiet il-Gvern ħabbar it-twaqif tal-Kummissjoni għar-reviżjoni fil-qasam tal-ġustizzja immexxija mill-imħallef emeritu Giovanni Bonello li b'mod spedit fi żmien indikat wara konsultazzjoni pubblika wiesa' għandha tirrevedi s-sistema ġudizzjarja f'pajjiżna.